Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Mela fix-xogħol tiegħi bħala speech therapist niltaqgħu naħdem ma' ħafna nies differenti. Nies bħal tfal li jkunu jbagħtu minn diversi kondizzjonijiet bħal awtiżmu, tfal bi bżonnijiet speċjali, tfal li jsibuha diffiċli biex jippronunzjaw xi ħsejjes, naħdmu wkoll ma' adulti li jkunu għaddew minn episodji ta' apoplesija, adulti li jkunu għaddejjin minn kondizzjonijiet bħal dimensja, Parkinson's fost oħrajn. It-terapija tagħna ma tirrikjedix biss li naħdmu mal-klijent direttament, imma wkoll naħdmu ma' edukaturi professjonisti oħra, però fuq kollox mal-familji ta' dawn l-individwi li ma' familji jkunu għaddejjin minn diffikultajiet, sfidi u mistoqsijiet kbar. Mistoqsijiet bħal pereżempju jekk l-individwu se jiġi aċċettat fis-soċjetà. Jiena bħala speech therapist irid nipprovdi terapija effettiva biex bekk dawn l-individwi jilħu il-potenzjal tagħhom. Din is-silta li għadni kif rajt tolqotni ħafna għaliex fiha stenni il-kelma li toħroġ minn fomm Alla. Tenni nifhem aħjar l-rwol tiegħi bħala speech therapist. Tenni tagħmilli kuraġġ biex inkompli naħdem ma' dawn il-persuni li minkejja d-diffikultajiet tagħhom Alla xorta għandu skop għalihom. Għatini l-erb tiegħek illum omulin biex ninduna li l-inkwiet, il-ħsibijiet u l-problemi kollha ta' din id-dinja daqt jgħaddu ser tibqa' biss l-imħabba tiegħek.